Jum ieħor lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iddedika għar-residenti din id-darba qalb l-imġarrin sabiex jisma' l-isfidi li l-familji u ħaddiema qed jesperjenzaw ta' kuljum. Waqt laqgħa li kellu f'din il-lokalità, Bernard Grech qal li bħalissa qed ngħixu realtà tal-biki li l-Gvern Laburista tefana fiha. Ir-realtà tan-nies meta tiltaqa' magħhom titkellem magħhom jgħidulek u jibqgħu jkellmuk fuq l-għoli tal-ħajja, fuq in-nuqqas ta' tmexxija serja fil-pajjiż. Fuq il-problema serja ta' traffiku, tmur fejn tmur, teħel fi traffiku minkejja li nefqu 800 miljun u aktar biex jirranġaw it-toroq li mbagħad jerġgħu jaqilgħu. Mbagħad għax nesew katusa, mbagħad għax insew saħnu l-wires, għax dan huwa gvern li ma jippjanax. Ir-realtà tal-poplu illi qed iħoss bidejh, illi dan huwa gvern illi l-flus jarmihom, jaħlihom, ma jippjanax, ma jaħsibx. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif it-tmexxija ta' Roberta Bella sserqet il-miljuni ta' euro minflok investihom fis-saħħa tan-nies u bekk appella biex kull individwu jivvota fit-8 ta' Ġunju sabiex janżel it-tmexxija li jixtieq fil-lokalitajiet tagħna u anke fil-Parlament Ewropew. Preżenti għal din il-laqgħa fl-imġar kien hemm għadd ta' deputati kandidati tal-Kunsill Lokali u tal-Parlament Ewropew.